Il-Gvern nieda tliet programmi ta' finanzjament għas-sena d-dieħla biex jgħinu jsaħħu lill-għaqdiet u l-movimenti taż-żgħażagħ madwar Malta u Għawdex. L-iskemi mħadmin mill-Aġenzija Żgħażagħ imsemmija Boost Invest u taħriġ mużikali għal żgħażagħ fil-każini tal-banda huma pilastri ċentrali ta' appoġġ lejn is-settur volontarju taż-żgħażagħ u jirriflettu l-impenn tal-Gvern biex jibni soċjetà parteċipattiva, inklusiva u b'saħħitha. Għal dan il-għan il-Gvern qed jinvesti 868,000 euro maqsum minn 400,000 euro għall-iskema Boost, 378,000 fuq 3 snin għal programm Invest u 90,000 għal programm ta' taħriġ mużikali. B'dan l-appoġġ l-organizzazzjonijiet isaħħu l-attivitajiet tagħhom, joħolqu modi ġodda ta' parteċipazzjoni fil-komunità u jinkoraġġixxu żgħażagħ juru l-potenzjal tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zopparditanti enfasizza li dawn l-iskemi huma riflessjoni ta' viżjoni li tpoġġi liż-żgħażagħ fiċ-ċentru tal-politika pubblika. Għal sena oħra Aġenzija Żgħażagħ qiegħda dwara dawn is-sett ta' skemi li permezz tagħhom qegħdin nagħtu għajnuna finanzjarja diretta lill-għaqdiet mhux governattivi kif ukoll dawk volontarji. Fejn nafu permezz ta' dawn il-fondi jistgħu jsiru tant proġetti li huma ta' fejda fost is-soċjetà fil-komunitajiet, fl-bliet u l-irħula Maltin u Għawċin kollha. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Miriam Tewma stqarret li dawn l-iskemi joffru spazju vitali fejn iż-żgħażagħ jistgħu jimmaterjalizzaw l-idejat tagħhom. Għal aktar informazzjoni dwar dawn l-iskemi wieħed jista' jidħol fis-sit youth.gov.mt/schemes jew fuq il-paġni tal-midja soċjali ta' Aġenzija Żgħażagħ.